L-għaqda korali u orkestrali Marija Bambina tal-Mellieħa għandha surmas direttur ġdid, Michael Bonanno, li sejħu treġija minn idejn is-surmas attwali Kenneth Fenech fil-kunċert annwali tal-istess għaqda l-festa titolari tal-Mellieħa. Dan se jittella nhar is-Sibt l-1 ta' Settembru ġewwa Misraħ il-Parroċċa fit-8 ta' filgħaxija. Is-surmas Fenech ma nażvela x'waslu jiddeċiedi li jirtira u fakkar xi memorji li għandu ta' dawn is-17-il sena ta' impenn fit-treġija tagħha. Ħassejt li huwa issa huwa l-waqt li nagħmel dal-pass għax ħassejt li hemm xi ħadd ieħor warajja li jista' jkompli jmexxi l-orkestra l quddiem u għalhekk ħassejt kif qed qabel li huwa l-mument propizju. Kienu snin ta' ħidma kbira, memorji sbieħ ħafna meta sifirna barra minn Malta, il-Ġermanja. Għamilna ħafna programmi sbieħ hemmhekk, għamilna ħafna programmi interessanti ta' tipi differenti, fosthom akkademji, programmi light li kollha kienu ta' ħafna sodisfazzjon għalija. Iben il-Mellieħa wkoll, is-surmas il-ġdid kellem magħna dwar xi tfisser għalih din il-kariga. Tfisser responsabilità. L-għaqda korali orkestrali Marija Bambina f'dan l-aħħar snin żiedet il-kwalità kemm tal-livell tal-mużika li ddoq matul is-snin u nħoss ċertu responsabilità li dan mhux tal-li nżommuh imma tal-li nkomplu ntejbu fuq li tiġa hemm. Is-surmas Bonanno spjega aktar dwar il-ħidma tal-koru l-Orkestra Marija Bambina matul is-sena sal-festa titolari. Matul din is-sena kellna diversi attivitajiet. Aħna bħala għaqda korali orkestrali Marija Bambina ikollna servizzi fil-Knisja Parrokjali tal-Mellieħa u kif qed tisma' propju issa għandna dejjem bir-rehearsals għal programm annwali tal-1 ta' Settembru propju nhar is-Sibt li ġej fil-Pjazza tal-Mellieħa li jibda fit-8 ta' filgħaxija. Dan il-kunċert li jilu jittella mill-1992 se jkun imżewwa b'diversi selezzjonijiet mużikali minn stil klassiku sa dak modern. Mal-orkestra u l-kori jingħaqdu diversi kantanti u żeffiena fosthom Claudia Faniello, Chris Gregg u Paul Kurmi Dancers. Waqra dan il-kunċert, l-għaqda korali u orkestrali Marija Bambina tkun impenjata bil-funzjonijiet tal-lejliet u nhar il-festa fil-Knisja Arċipretarji tal-Mellieħa fejn tiġi esegwita l-mużika tas-surmas Carmelo Muscat, eks surmas li rregala l-mużika kollha lill-għaqda wara mewtu.